L-1 ta' Novembru, il-Qaddisin kollha. Illum il-Knisja tagħmel festa lill-Qaddisin kollha, lil dawk kollha li jinsabu fil-ġenna, ikkanonizzati jew mhumiex, rabatna, ħbiebna u ġemma kbira ta' oħrajn li ma nafuhomx, Maltin, Ingliżi, Taljani, nies ta' kull sura u ta' kull xorta, nies ta' kull ġens u ta' kull ilsien, dawk li għadhom kemm daħlu l-ġenna u dawk li ilhom hemm. Il-Knisja tifraħ magħhom u tifraħ bihom. Fl-istess ħin tfakkarna li huma kienu bnedmin bħalna jgħixu fuq din l-art. Illum jinsabu fl-isbaħ, fl-ikbar, fl-aqwa stat li jista' jakkwista l-bniedem, il-ġenna, fejn ma hemmx sadid, kamla jew taħsir, hemm il-paċi, l-għena u l-għaqda l-aktar intima ma' Alla. San Pawl għalinna, l-irwieħ fil-ġenna qed jaraw dak il-ġmiel li ebda bniedem qatt ma raw f'din id-dinja, qed jisimgħu dak li ħadd minna qatt ma sema' u qed igawdu dik il-għena li ħadd qatt ma gawda fuq din l-art. L-ewwel ittra lil Korintin, kapitlu 2, vers 9. Il-Qaddisin mhux biss ifakruna fid-gawdija li qiegħda tistennina, inna wkoll li sejħulna biex ninaqdu magħhom bħala ulied tal-istess missier fid-dar tiegħu tas-sema. Din il-festa tollinla għajnejna lejn dik is-sħaba kbira ta' xhieda u tħeġġiġna biex naħdmu u nirsistu ħalli aħna wkoll ikun jistħoqilna li wara din il-ħajja nidħlu f'dik is-sħaba ta' kobor enormi. Li jkoll kompożizzjoni għolja fis-soċjetà hija ħaġa sabiħa. Tassew, tabib, avukat, perit, assis. Imma ejjew niftakru li dawn jgħaddu u jintemmu fuq xejn. Mhux hekk li tkun qaddis. Jaqblilna tassew mela li nkunu qaddisin f'din il-ħajja biex nibqgħu qaddisin għal dejjem fil-ġenna. Nistgħu ngħidu li l-qaddisin kienu bnedmin bħalna f'kollox, imma li jażlu li jkunu għaqlin u għorrief, tant li dawn l-4 tiem li għandna fid-dinja għażlu li jgħixuhom skomdi biex ipoġġu f'qagħda inqas skomda lil ħaddieħor. X'qanqalhom jażlu din f'dinja fejn l-aktar li jsaltan huwa l-egoiżmu, x'aktarx li l-paċi vera li id-dinja mhux kapaċi tipproduċi u li sabu fi Kristu waslithom biex iwarbu il-pjaċiri tal-mument u jimlew qalbhom biss b'dak il-ferħ li jibda minn hawn u jisplodi f'ammenti infiniti fl-eternità. Dan il-ferħ kawżat l-imħabba ta' Alla li esperjenzaw f'ħajjithom għażlu li jaqsmuh mal-proxmu f'kull bżonn tiegħu. Wieħed biss jista' jagħtina dan u l-qaddisin huma kollha xhieda ta' din il-ħaġa. Il-qaddisin iservu ta' modelli għalina li għadna qegħdin nitħabtu mad-dnub u nippruvaw ngħixu ħajja tajba. Huma irnexxielhom, kienu midinbin u mġarba bit-tentazzjonijiet bħalna. It-talb tagħhom huwa qawwi quddiem il-mulej għax ippruvaw jagħmlu dak kollu li Alla talab minnhom waqt li kienu għadhom hawn. Dan huwa ta' inkoraġġiment kbir għalina li għadna fil-vjaġġ tal-fidi tagħna. L-aktar ħaġa importanti li wieħed għandu jżomm f'moħħu hi li dak li qaddishom huwa l-Ispirtu Santu li l-koll irċevejna fil-mamudija u ikkonfermajna fil-griżma tal-isqof. Jekk il-qaddisin ħallew lill-Ispirtu t'Alla joħroġ l-aħjar verżjoni tagħhom infushom, għaliex m'għandniex aħna wkoll nagħmlu l-istess? Ma hemm l-ebda skuża għalina jekk ma nilħqux livell ogħla ta' qdusija, aħna nimxu biss pass kuljum u jwassalna il-mulej fejn iritu biex imbagħad inkunu nistgħu nissieħbu mal-korjiet tal-anġli u nsiru l-qaddisin tal-lum. Mela żomm f'moħħok li l-istess Spiritu li qaddes lilhom jgħix fik. Iż-żmien tal-qaddisin biex ikunu kuraġġużi matul ħajjithom għadda u intemm. Issa qegħdin jaħsdu dak li żeraw fil-ġenna. Iż-żmien tiegħek huwa bħalissa.
ma tistax terġa' tgħix kull minuta li tgħaddi. Għadek ħajja fil-ġisem tiegħek u għaldaqstant għad għandek l-opportunità li tħalli l-Ispirtu ta' Alla jitrasformak u jagħmlek toġob kemm lil Alla kif ukoll xi kultant anke lil bniedem. L-għażla fidejk u fidejn ħadd iżjed. Kun għalhekk għaqli jew għaqlija fl-għażliet tiegħek f'din id-dinja għax dawn se jkollhom l-eku tagħhom għall-eternità. Talba, o Alla, qawwi u etern, li xel dik il-fjamma ta' mħabba fil-qalb tal-qaddissin, għamel li aħna jkollna wkoll dik l-istess fidi u qawwa ta' mħabba li kellhom huma, waqt li nifirħu bir-rebħa li kisbu għamel li aħna nimxu fuq l-eżempju tagħhom. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.